ħafna minnkom meta tkun l-għada festa ikun jippreferu li jorqdu naqxa iktar fil-ħin. Allura huma iktar tard. U nista' nifhem, ġifieri ħafna minna huma kmieni fil-għodu normalment, allura tkun festa ħataħta fiċ-ċans u tibqa' naqxa iktar rieda. Nista' nifhem kif tħossukom u ħafna nies iħossukom bħalkom. Imma li sabu anka daw l-istess nies illi meta jagħmlu dak l-effort u ngħidu aħna raqdu raqda sew normali, mhux qed ngħidu torqod 3 sigħat u ħadqum isek asfur, imma li inti torqod ammont tajjeb ta' sigħat ngħidu aħna bejn 6 u 8. U flok ma tgħid ħanorqod naqra iktar tqum u tagħmel exercise, tagħmel workout, nista' ngħidilkom jiena kemm il-bqija tal-ġurnata speċjalment meta tkun festa kemm iktar ħadgawduha, għalfejn qed ngħid speċjalment meta tkun festa. Għax nafu illi aħna normalment meta jkunu festa iktar noqogħdu bil-qiegħda, iktar forsi nintelqu, imma meta inti tkun għamilt l-exercise l-ewwel ħaġa fil-għodu, tagħmel x'tagħmel qisek tieħu gost bih iktar, għax ġismek minn ġewwa jkun qed jiffunzjona aħjar. U naħseb ġieli smajtu s-sejjing illi jgħidlek illi inti kif tidher minn barra jiddependi minn kif qed tħossok minn ġewwa. Għaldaqstant iva, kull ħaġa li ħadd tagħmel, kemm meta tkun festa, kemm anke tkun ġurnata ta' xogħol, jekk inti minn ġewwa qed tħossok tajba, awtomatikament hi x'inhi l-ħaġa kif in il-ġurnata ħadd tħossok aħjar. Ħadd tkun inqas anzjuża, ħadd tkun iktar enerġetika, ħadd tkun forsi iktar għal qalbek, tajjeb dak li qed tagħmel, u naturalment allura l-ġurnata ħadd tkun aħjar. U bil-bidla illi ħadd tagħmel inti, illi inti ħadd tqum daqsxejn iktar kmieni filgħodu u tagħmel dak l-exercise tista' anke taffettwa l-bqija tal-familja. Għax mhux biss inti tkun happy iktar magħhom, imma jgħidu wara naqra pereżempju l-mami kemm qiegħda aħjar li qed tmur tagħmel naqra exercise, kemm għandek aktar enerġija, kemm anke pereżempju tarax qed tilgħu aħjar, eċċetera, eċċetera, eċċetera. Il-festa tajba u niltaqgħu.